Min ħalqa ninsisti li jien m'għandix nikxef. Tieri f'ħafna nies li ma jistgħux jifhmu li jien m'għandix nikxef għax jien ma naf xejn u m'għamil xejn. Llum il-ġurnata konfermajt kemm iktar u iktar. Ma nafx, jiena ħallija dej id-diviża tiegħi. Dawn kienu l-ewwel reazzjonijiet tal-plejer internazzjonali Malti Kevin Sammut, magħruf bħala l-Viper, wara l-inqatal każ tal-UEFA kontri. Id-difiża ta' Kevin Sammut immexxija minn Manuel Mallia, Michael Schriha u Lucio Schriha qed tgħid li ismih tal-kawża ma kienx ġust. L-avukati ngħataw ftit jien biex jippreparaw id-difiża waqt li l-investigaturi kienu ilhom xhur twal jinvestigaw. Id-difiża qalet li l-UEFA imponiet li x-xhieda jitilgħu l-Iżvizzera għaspejjeż tal-plejer. U għax Sammut ma kellux il-mezzi, il-UEFA ma provdiċ alternativi oħra bħalli jinstema l-kas f'Malta jobb teleconferencing. Għaliex biex jitilgħu da x-xieder tinħallas għal-jom jien, nħallas għall-akkomodazzjonijiet u wara kollox ħaqas għandi garanzija. Li waqt wara l-noħodhom hemm jekk hu sa jinstemgħu. Kien hemm numru ta' xhieda li d-difiża kienet ser issejjaħ fosthom uffiċjali u ex-coaches tal-MFA, rappreżentanti tal-BOV, tal-Malta Gaming and Lotteries Authority, il-Pulizija ta' Bokum u l-Pulizija Maltija. Domandi li saru waqt il-każ li l-Mario Zvartak, Kroat akkużat manipulazzjoni tal-OP, inkluż minn Kevin Sammut innifsu, baqgħu mhux imwieġba bħal fi xi niltaqgħu u jekk għandux in-numru tat-telefon ċellulari ta' Sammut. Skont id-diviża Zvartak fid-deskrizzjoni li ta' għall il-ftehim sar ma' raġel qasir u boċċu. Deskrizzjoni li turi li l-ftehim ma sarx ma' Kevin Sammut. Mhux ħallil ħadd dan il-pajjiż illi ċittadin tiegħu id-drittijiet tiegħu fundamentali rikonoxxuti ma jiġux rispettati. Kevin Sammut jesprimi dispjaċir li ħassma li sar jaf li ngħata sospiża ta' 10 snin. Dejjem kont morbut mal-futbol minn kelli 10 snin. Hija naħseb xi ħaġa li ma tibqa' ġġorr apparti li taqaf mill-futbol hija xi ħaġa li ġġorr għal-omra u xi ħaġa li ibna bniedem ma jixtieq naħseb iġorra. Għal dawn ir-raġunijiet, id-difiża ser tappella mis-sentenza tal-UEFA u ma teskludix li tressa l-każ tagħha quddiem il-Qorti Ewropea. Iżda sa dan it-tant, il-plejer Kevin Sammut ser jibqa' sospiż minn kull attività sportiva.